Aktar minn 70 ex-ħaddiem tal-Public Broadcasting Services qed jirċievu bejniethom mal-5 miljun u nofs euro f'pagamenti brabta mal-iskema tal-pensjoni li kienet ħolqot inġustizzji magħhom. F'konferenza l-aħbarijiet fil-Ministeru għall-Politika Soċjali tħabbru id-dettalji dwar dawn il-pagamenti lill-ex ħaddiema tal-PBS. Din l-iskema tnediet għabbaża ftehim kollettiv milħuq fl-1976 Belgian Workers Union u Xandir Malta u oħrajn li qabel kienu impjegati mal-grupp tal-kumpanija Rediffusion. B'dan il-ftehim il-korporazzjoni intrabtet li twaqqaf skema ta' pensjoni għall-impjegati tagħha simili għal dik li dak iż-żmien il-gvern kien ħaddem għall-impjegati tiegħu bħala l-entità li aktar tard twaffqet biex tmexxi x-xandir pubbliku. Il-Public Broadcasting Services wirtet dan l-obbligu kif ġie anke ikkonfermat mill-Qorti Ċivili f'kawża li fetħu l-istess ħaddiema. Id-deċiżjoni finali tal-qorti intlaqet mill-Gvern u fil-fatt is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Politika Soċjali Mark Musu spjega fil-Gvern daħal għal pis tal-pagamenti meħtieġa. F'dal każ peress li l-obbligu strettament kien fuq il-PBS imma refaw il-Gvern, allura kellna nużaw l-istrutturi li għandu l-Gvern fil-ħlas tal-pensjonijiet kemm tas-servizz u kemm tal-sigurtà soċjali. Allura l-proċess ikun jirrikjedi li wieħed l-ewwel jistabbilixxi l-pagi li kellhom dawn il-ħaddiema, is-snin ta' servizz li kellhom mal-kumpanija, jinħadmu l-pensjonijiet tas-servizz dovuti lilhom u fejn ikun il-każ anke l-gratuities li jkunu dovuti, trid tiġi mbagħad aġġustata il-pensjoni tas-sigurtà soċjali minħabba li din tonqos minħabba li persuna jkollha l-pensjoni tas-servizz u mbagħad jitħallsu ovvjament l-arretrati netti dovuti lil dawk involuti u minn issa l-qudiem ovvjament mbagħad jibdew jitħallsu żewġ pensjonijiet. B'kollox il-proċess jolqot 72 ħaddiem bi spiża netta li tlaħħaq il-5.5 miljun euro. Sa issa tħallsu 50 każ u baqa' 22 li minnhom 14 huma ta' persuni li m'għadhomx ħajjin. Fir-rigward ta' impjegati laħqu mietu, il-ħlas tal-arretrati jsir lill-eredi awtorizzati tagħhom. Il-Ministru Michael Falzon tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jindirizza l-inġustizzji tal-passat. Bħala Gvern għamilna proposta fil-manifest elettorali li issa qed inwettquha illi nindirizzaw tul din il-leġislatura l-każ tal-ħaddiema tal-PBS u hawnhekk qed naraw ukoll sentenza tal-qorti.